a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu is-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Llum qegħdin nagħmlu il-festa tas-Saċerdot Malti San George Preka. Dun George Preka kien il-bniedem li mhux biss obda il-kmandamenti imma għallimhom u ħadem biex il-talim, il-kelma ta' Alla tixteret fost il-poplu tagħna kollu eventwalment anki permezz tal-membri tas-soċjetà tal-mużew li lin anki mixtut minn xtutna. U għalhekk jistħoqlu verament jissejjaħ kbir fis-saltna ta' Smewiet. Kemm huma sbieħ fuq il-muntanji r-riġlejn ta' min iħabbar il-bxara, ta' min ixandar is-sliem, ta' min iħabbar ir-risq, ta' min ixandar is-salvazzjoni, jgħid li Sion Alla tiegħek isaltan. Fil-bidu ta' din il-Qudiesa Ħuti ejjew nitolbu maħfra lill-Alla tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Nistqar Alla li jista' kollox u lilkom Ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dimirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli lill-qaddisin kollha u lilkom Ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lil Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Glorja lill-Alla fil-oli ta' Smewiet u paċi fl-arti bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuġġieħ, inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tagħla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-oli, Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti sejjaħt lill-qassis tiegħek San George Preka għall-Ministeru tal-Evanġelizzazzjoni, għatina nitolbuk li mħeġġin bit-talim tiegħu aħna wkoll inħabirku bla għeda għas-saħħa tad-dinja
u biex jitkattar lat ta' dawk li jemnu. Bibnek Ġesu Kristu, Sidna li hu Alla, u li miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Ben Sirak. Min ħares il-liġi jeleb il-ġibdiet tiegħu, imma l-biża' tal-mulej iwassal għall-erf sħiħ. Ma jitallimx min m'għandux għaqal, imma hemm għaqal li kattar l-imrar. Tallim l-aref jikber bħall-arar u twissija tiegħu bħal-għajn ta' ilma ġieri. Qalb li blaħ bħal vażett imxaqqaq, ebda talim ma żomm. Jekk jisma' kliem qaref min għandu t-talim, ifaħru u jżid miegħu. Jisimgħu min ħajtu jgħaddiha fix-xalar, imma ma jogħġbux u jitfaw wara daru. Diskors li blaħ u bħal tabija fi vjaġġ, imma fuq fom bniedem li jifhem tinsab il-ħlewa. Dak li jmit laqli, dak li jgħid laqli u mfittex fil-laqat u f'qalbhom jibqgħu jaħsbu fuqu. Bħal tiżin tad-deb u t-talim tal-aqli u bħal brazzoletta fid-drijaw il-lemini. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajl lill-Alla. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Jiena rrid nibqa' fiha sal-aħħar. Femni biex inħares il-liġi tiegħek u mhux u nagħmel b'qalbi kollha. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Mexxini mill-modija tal-kmandamenti tiegħek għax fiha insib l-għaxqa tiegħi. Iġbid li qalbi lejn il-preċetti tiegħek u mhux lejn ir-reba. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Tħallix li l-għajnejja jħarsu lejn il-fruqa, għatini l-ħajja bil-kelma tiegħek. Żomm il-weda li għamilt mal-qaddej tiegħek li jint għamilt ma' dawk li jibżaw minnek. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Warrab minni lajb li nibża minnu, għax tajbin huma id-digreti tiegħek. Ara kif jien imxenna għal preċetti tiegħek fil-ġustizzja tiegħek, għatini l-ħajja. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Ħatinżel fuq it-tjiba tiegħek, mulej, u s-salvazzjoni tiegħek skont il-weda tiegħek. Imbagħad nagħti tweġiba lil min jajjarni għax jien nafda fil-kelma tiegħek. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Min iħares il-kmandamenti u jallimhom lill-oħrajn, dan kbir jissejjaħ fis-saltna tas-Smewiet. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej.
Fl-aħħar Ġesu wera ruħu lil-11 stess waqt li kienu fuq il-mejda. U qalilhom morru fid-dinja kollha, xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemmnu. F'ismi ikeċċu xjatin, jitkellmu bil-sna ġodda, jaqbdu s-sriep b'idejhom, u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jablilhomx ħsara. Iqegħdu idejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. Huma mbagħad marru jipritkaw kullimkien. U l-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. It-tifir lilek Kristu. San George preka. Il-bniedem illi obda dan il-mandat ta' Ġesu fl-aħħar tal-ħajja tiegħu fuq l-art biex imur fid-dinja u jxandar l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Huwa kien il-bniedem li tassew għex il-kliem għaref li smajna fl-ewwel qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Ħajja Dun George kienet mibnija fuq pedament sod, il-biża tal-mulej. Meta qed nitkellmu minn biża hawnhekk maħniex qegħdin nirreferu għal xi biża ta' xi kastig, imma qed nirreferu għal rispett profond, ima għal imħabba sinċira u fiduċja sħiħa f'Alla. Kif qal Bin Sirak, il-biża tal-mulej iwassal għall-erf sħiħ. Huwa proprju dan li naraw fil-ħajja ta' San George preka. Huwa ma fittex qatt il-kobor tiegħu innifsu, imma għaraf li l-veru erf ġej minn qalb umli li tisma' lill-Alla u timxi warajh. San George kien bniedem ta' għal-kbir li għex dak li tgħallem li għallem. Bin Sirak jgħid ma jitallimx minn m'għandux għaqal. Dun George jurina li t-tagħlim veru jitwieled minn qalb miftuħa għall-verità. Huwa kien jaf jisma', kien kapaċi jirrifletti u jgħallem berf kbir, anki jekk bil-mod sempliċi tiegħu. It-tagħlim tiegħu kien mimli bil-ħajja, kien mimli bil-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla. Kliemu kien jasal fil-fond tal-qalb u jqajjem il-kuxjenza ta' min kien jisimgħu. Bħal dik l-għajn tal-ilmaġieri, it-twissija tiegħu kienet friska, imma ċara li tagħti l-ħajja. San George ma kienx bniedem, ma kienx jitkellem biex juri kemm jaf, imma biex iwassal lill-oħrajn lejn il-verità u l-qudusija. Il-kelma tiegħu ma kienx tweġġa' imma tfejjaq, ma kienx tkisser imma tibni. Kien jitkellem bl-imħabba, bil-paċenzja, bil-erf, u għalhekk ħafna fitxew kliemu. Għaddew is-snin u kliemu għadu jgħix u jkompli jmexxi lil ħafna lejn Alla. San George jibqa' xhud sabiħ ta' kif il-erf ta' Alla jista' jsebbaħ il-ħajja ta' min jgħixu tassew. Bin Sirak jinnota kif tagħlim l-għaref jikber bħala rar u twissija tiegħu bħala għajn ta' il-maġiri. U din iġbija kienet tixraq ħafna lil San George preka. Li ma żammx l-erf għalih innifsu imma xerdu b'ġenerożità kbira. Permezz tas-soċjetà tad-dottrina nisranija
li waqqafu stess għallem lil tant tfal, tant żgħażagħ, tant adulti. Kliemu għax għaqli kien infittex. Kien iħalli impressjoni profonda fuq dawk li jisimgħuh. Anki jekk kien kliem sempliċi, kien dejjem mimli bil-verità. U ma fittex qatt il-kobor tad-dinja, imma kliemu baqa' ħaj fil-qlub ta' ħafna. U sal-lum kitbiet tiegħu, il-pridki tiegħu, l-eżempju tiegħu għadhom isawru il-ħajja ta' ħafna nsara. San George Preka u allura għalina xbija ħajja tal-għaref li jsemmi bin Sirach. Bniedem li beda mill-biża ta' Alla, mill-rispett nerġa' ngħid, mill-imħabba lejn Alla, li kiber fil-erf, li jgħallem lill-oħrajn bil-ħelewwa u ħalla warajh nixxija għajn ta' ilma ħaj li għadu igelgel sal-lum. Ħuti Jeżis, ejjew nitolbu lis-Sinjur Alla li f'kull bżonn tagħna iridna nirrikorru lejh u bħal ulied lill-missier tagħhom nitolbuh bil-konfidenza u għal kull talba intennu nitolbu ilek fl-isem ta' Ġesu. Amen. Nitolbu ilek fl-isem ta' Ġesu. Amen. Sinjur Alla, San George kien dejjem ubbidjenti lejn il-Papa u l-isfijiet li inti għażilt biex ikunu suċċessuri ta' ibnek fit-tmexxija tal-Knisja. Tħallina qatt inwarbu it-talim li inti twaslilna permezz tagħhom. Nitolbu. Nitolbu ilek fl-isem ta' Ġesu. Amen. Sinjur Alla, San George kien jgħid li t-talim huwa l-għajn ta' kull ġid. Għati id-den lil dawk li jmexxuna biex jgħalmuna kull ma hu sewwa għal ġid tagħna u ta' kulħadd. Nitolbu. Nitolbu ilek fl-isem ta' Ġesu. Amen. Sinjur Alla, namlu tagħna t-talba li kien jagħmel San George biex inti tfejjaq il-morda, tfarrax l-imniktin, tagħti l-għajnuna lil kull minnu fil-bżonn. Nitolbu. Nitolbu ilek fl-isem ta' Ġesu. Amen. Sinjur Alla, inti jogħġbok iżżejjel lil San George bżelu kbir għax-xandir tal-kelma tiegħek. Għatina li aħna wkoll nkunu bħalu xhieda tal-Evanġelju tiegħek f'dak kollu li ngħidu u nagħmlu. Nitolbu. Nitolbu ilek fl-isem ta' Ġesu. Amen. U Alla, isma' dawn it-talbiet li qed nagħmlulek bl-interċessjoni ta' San George Preka, għatina li nagħmlu li narfuk, inħobbuk u naqduk dejjem iżjed biex ħajjitna tkun kollha kemm hi għall-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tan-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Nofrulek Missier il-ħobs u l-inbit biex bil-qawwa tal-Ispiritu Qaddis tiegħek tbiddilhom fil-ġisem u d-dem tal-verb tiegħek magħmul bniedem. Li lilu San Ġorġ Preka offra u ta' kull nifs ta' ħajtu u ħabbu ħabbar bħala laxqa ta' qalbu bi Kristu Sidna. Amen. Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfa' qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewa u xieraq ta' sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddu lek ħaj. Int qatt ma titlaq lill-poplu Qaddis tiegħek u fil-ħniena tiegħek bla qies tibgħatlu profeti u rajja li bħeġġaw b'umiltà jfakruh fis-sejħa li għandu li jkun ġens maħtur, saċerdozju reali, nazzjon Qaddis u poplu miksub għalik. Imnebbaħ minnek il-qassis tiegħek Ġorġ Preka xorob sew mill-lajn safja tal-Evanġelju u mqanqal mill-kelma ta' Pawlu l-Apostlu missierna għadda t-talim tal-fidwa lil-nies ta' fiduċja biex huma bħila jalmuh ukoll lill-oħrajn għall-akbar ġid tal-Knisja u għall-glorja tal-verb tiegħek magħmul bniedem Ġesu Kristu Sidna. Biħiltajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti, smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis ta' sew int mulej, inti lajn ta' kull qdussija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibatiħa il-ħobs radlek il-ħajr, birku, asmu, taħ li d-disċipli tiegħu qal ħudu kullu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, taħ li d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk għandna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Biċċa kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba flimkien mal-Papa l-jum mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. U ħenna li nal-koll nitolbu kwati li wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mazzom Malla Marija. Ma żewġa San Ġusepp mal-Apostli mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla s-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewit jitqaddis ismek tiġi saltinatek, ikull li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-dubietina bħalma naħfru l-minu ħati għalina. Daħannix fit-tixrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba feħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem mid-nub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-lena u il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek ħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li jinti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' sina. L-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Alla danu li neħħi d-nubit tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf mulej. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejja. Ta' Kristu jarisni għalajja. Amen. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbinna missier bil-ġisem u bid-dem ta' ibnek li mallem divin tagħna, għatina nitolbuk li fuq l-eżempju ta' San Ġorġ Preka infittxuk b'qalb safja u nħobbu lil ħutna fl-umiltà u l-manswetudni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-missieru li ben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija n-numru ta' snin li fiha qed tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li jitħalli l-ġid. Isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu is-Santu. Amen. Alla tagħna isma' it-talb tagħna eħlisejna u waqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Ibenu lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. L-misterju tal-feħ li konsidraw meta l-Anġlu Gabriel ħabbar is-Sitta Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik ikulli trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum waħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimni għal-mulej miegħek imberkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin nisa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimni għal-mulej miegħek imberkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimni għal-mulej miegħek imberkint forsi in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimni għal-mulej miegħek imberkint forsi in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimni għal-mulej miegħek imberkint forsi in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimni għal-mulej miegħek imberkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimni għal-mulej miegħek imberkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimni għal-mulej miegħek imberkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimni għal-mulej miegħek imberkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzi mimni għal-mulej miegħek imberkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Ibenu lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomma li kisma t-talb tagħna. Dak Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha u speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fit-tieni misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum waħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimni għal-mulej miegħek imberkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzi mimni għal-mulej miegħek imberkint fost in-nisa
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slimalik Marija bi grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slimalik Marija bi grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slimalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missieru lill-Ibenu lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina l-intijomna li kismat tal-btana. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li tal-li jaħtieġu ħnina tiegħek. Fit-tielet misteru nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatik, ikun li trid inti kif fis-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, waffrilna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, la daħalniex fit tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Slimalik Marija bi grazzja mimnija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzja mimnija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzja mimnija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzja mimnija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi-grazzja mimnija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slimalik Marija bi-grazzja mimnija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slimalik Marija bi-grazzja mimnija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi-grazzja mimnija l-mulejmijak, imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missieru lill-Ibenu lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina l-intijomna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha,
specialment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Fir-raba' misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jgda fl-ard. خبزنا ta' kuljum għatina l-lum, waħfrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, iżdaħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimnija l-mulejmija kber kinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimnija l-mulejmija kber kinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimnija l-mulejmija kber kinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzi mimnija l-mulejmija kber kinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija, imberkenti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija, imberkenti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija, imberkenti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija, imberkenti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi-grazzi mimnija l-mulejmija kberkenti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi-grazzi mimnija l-mulejmija kberkenti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santismorina l-inti jomna li kismat tal-btan, Ġesu li twilet għalina li tikum li benidem bħanna, o Ġesu tijaj affrinna d-nubit narisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kolla, specialment li l-dawk li l-iktar għandhom bżon tal-ħnijena tijek. Fil-ħames misterju konsidraw meta Sidna Marija u San Giuseppe tilfu li l-Ġesu u wara 3 tim sabuħ fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li jinti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija, imberkenti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija, imberkenti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi-grazzi mimnija l-mulejmija kberkenti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi-grazzi mimnija l-mulejmija kberkenti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi-grazzi mimnija l-mulejmija kberkenti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi-grazzi mimnija l-mulejmija kberkenti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi-grazzi mimnija l-mulejmija kberkenti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi-grazzi mimnija l-mulejmija kberkenti fost in-nisa
imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria lil-Missieru. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria lil-Missieru lill-Libenu, lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santissimorina l-intijomna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina retikubni debħan, u Ġesu tija jaffridna d-dubietna ħarisna minnar tal-infern, kull ġenna l-erwiħ kolla, specialment li l-dawk li l-iktar għandhom bżon tal-ħnina tijek. Slim għalik sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatana. Slim għalik li l-ek inajtu għalli xaħna turufnati u li tefa. Li l-ek nitnedu aħna li nibku nolf u f'dan il-wit tadmu. Ejja mela avukatatan, daw għallejna daflajnejn tijek tal-ħnina u għarina wara dan il-turufnament li l-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li jinti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli tritin kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kull jum għadina l-lum, għafrilna d-nubietna bħalna nafru minnu ħati għalina. La daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijak, barkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria lil-Missieru lill-Libenu lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju, għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem Jistrieħu id-dililom. fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eterna Alla. Hen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Hen għalina. Spiritu qaddis Alla. Hen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Hen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Bil-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja Talla. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li zjed safja. Itlob għalina. Li zjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġib. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Guarda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kolla. Itlob għalina. Sultana mnisla minna l-ewel ħteba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana
Itlob għalina. Sultana tal-familja, Itlob għalina. tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħid nubit tad-dinja. Affrilna nitolbuk mulej. Ħaruf tal-Alla li tneħħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk Ħaruf mulej. tal-Alla li tneħħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Għalina għaddisa Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu, għatililna għaddejja tijek mulej Alla nitolbu. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-Ruħu l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża dejjem Verġni Marija nkunu neħdu sim midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu dħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-dajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' fil-qieħ tal-infern. Ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe islim għalik ħarris tal-fidi, u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-libnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Għaddes Giuseppe, kun missiera lina l-koll, mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turroccu, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek int li tgħixu is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakulata kunċizzjoni ta' imbirek itlu glorjus taħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kastismu taħħa, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.